Il-proċess li permezz tiegħu il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD se jagħti kontribut proattiv lill-Gvern fil-proċess tal-Viżjoni Malta 2050 beda bl-ewwel laqgħa tat-Task Force imwaqfa apposta fi ħdanu. Din il-laqgħa b'diskussjonijiet introduttivi u numru ta' opinjonijiet offrit ħarsa ġenerali lejn il-metodu propost biex jinġabru l-kontribuzzjonijiet tal-imsieħba soċjali. L-inizjattiva tenfasizza l-impenn tal-imsieħba soċjali fl-MCESD lejn viżjoni komuni ta' ekonomija kompetittiva, reżiljenti u ċċentrata fuq iċ-ċittadini bil-għan li toffri kwalità ta' ħajja ogħla għaċ-ċittadini Maltin. L-imsieħba soċjali provdew għarfien siwi u kostruttiv kif ukoll perspettivi diversi u konsiderazzjonijiet konkreti. Il-kontribut tagħhom għal dan il-proċess imħabbar mill-Gvern jiżgura li triq ta' Viżjoni Malta 2050 tkun kemm inklusiva kif ukoll tirrifletti l-tiġijiet tal-komunità. Iċ-chairperson tal-MCESD il-Perid David Xwiereb spjega li l-ambizzjoni ta' din il-viżjoni ili toħodna fid-direzzjoni li nemnu li hi l-aħjar għal Malta. U dak li Malta tista' verament tiżviluppa fih biex tkun kompetittiva u produttiva, tiżviluppa l-aqwa forma ta' ekonomija bl-inqas riżorsi fejn il-kwalità tal-ħajja tan-nies hija fiċ-ċentru fil-pern ta' dak li wassalna hemmhekk. L-uman huwa importanti, l-skills il-ħiliet huma importanti, però l-kwalità tal-ħajja hija fundamentali. Bl-arfin u l-esperjenza tal-imsieħba soċjali u l-konsulenti tiegħu, l-MCESD stabilixxa l-pedamenti biex jagħti kontribut attiv u imprezzabbli fit-tfassil tal-Viżjoni Malta 2050 imħabbra mill-Gvern favur pajjiż aħjar kif jixtieq kulħadd.